Il-konflitt ta' interess fl-applikazzjoni ffirmata mill-Kummissarju tal-Ambjent u l-Ippjanar David Patch għall-binja fil-Belt Valletta għajmet tħassib mill-organizzazzjoni flimkien għall-Ambjent Aħjar immedjatament malli ħarġet. Fil-fatt, fl-appell għall-applikazzjoni li tresqet minn Mirjam Cremona fisem l-organizzazzjoni jitqajmu mistoqsijiet dwar kif kien possibbli li l-perit David Patch li jokkupa uffiċċju pubbliku fiħdan dak tal-Ombudsman fl-istess waqt kien perit fuq din l-applikazzjoni. Ksur ċar ta' artiklu 4 tal-att dwar l-Ombudsman li jgħid li l-Ombudsman mandu jagħmel ebda xogħol biqlih li jista' jkun ukoll inkompatibbli mal-irwol tiegħu. Intqal ukoll li potenzjalment isem il-perit fuq l-applikazzjoni seta' tservit ta' pressjoni indiretta fuq uħud mill-membri tal-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar li approvawha. Jekk din l-allegazzjoni tirriżulta li jivveritiera, David Patch ikun kiser liġi oħra. Flimkien għall-Ambjent Aħjar irrimarkaw kif l-applikant kien assigura lil ġirien fi triq Teatru l-Antik fil-Belt Valletta li ma kienx se jkollu problema jikseb permess. Dan fil-waqt li kien diġà beda x-xogħlijiet u jonfoq fuq il-post, xhur qabel mal-MEPA kkunsidrat l-applikazzjoni biex il-maħżen jinbidel għal bejjeħ tal-ħut. Għaldaqstant kien innotat li l-perċezzjoni ġenerali tal-komunità lokali sa minn xhur qabel ma beda jinstema' l-każ kienet li l-permess kien diġà f'idu. Għaliex fi kliemhom l-ebda persuna moħħa f'posta ma kienet se tidħol għal dik l-ispiża mingħajr ma jkollu konferma li l-permess inkiseb. Il-MEPA ma sabet xejn ħażin b'din l-applikazzjoni u llum il-post jopera skont il-permessi meħtieġa. L-irwal ta' Patch dan kollu wassal għall-ilment anonimu li wasal għand il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni u l-Speaker. Il-Kummissarju għall-Ambjent David Patch qed jaffaċċja l-akkuża li se tadaħħal xi flus mill-professjoni ta' perit fl-istess żmien li kienet iservi f'din il-kariga kostituzzjonali. Xi ħaġa li mhux biss illegali iżda li titfa' dawl ikraħ fuqu bħala l-okkupant ta' din il-kariga sensittiva.